Il-finanzi tal-Arċidjoċesi ta' Malta jidher li baqgħu stabbli hekk kif ġie rreġistrat surplus ta' miljun 141,000 euro għas-sena 2016. Parti minn dan is-surplus imbagħad tqasmet f'sussidji lill entitajiet oħrajn fih dan l-istess Arċidjoċesi. Meta wieħed iqabbel it-dħul u l-infiq tal-Arċidjoċesi, il-figuri jindikaw deficit ta' 107,000 euro li ma' deficit iddawwar f'surplus meta żdiedu madwar miljun u 250,000 euro f'interessi minn investiment li din għandha. Surplus aħħari li naqas kważi bin-nofs meta mqabbel mas-sena ta' qabel, hekk kif matul l-2015 l-Arċidjoċesi kellha surplus ta' 2.9 miljun euro. Tkellimna ma' Michael Ross, is-segretarju amministrattiv tal-Kurja, li spjegalna d-differenza bejn il-Kurja u l-Arċidjoċesi fejn qabel ingħaddew l-interessi minn investiment f'waħda kien hemm surplus u fl-oħra deficit. Rigward il-Kurja tal-Arċisqof kien hemm surplus ta' 750,000 euro illi l-Kurja tkopri taqsima finanzi u l-fond ċentrali, l-amministrazzjoni ċentrali, il-proprjetà u l-finanzi. L-Arċidjoċesi tkopri diversi entijiet fosthom il-parroċċi kollha, fosthom id-djar tat-tfal, djar tal-anzjani, monasteri, il-Caritas, l-Immigrants Commission, il-Kana Movement, jiġifieri l-entijiet kollha li ffurmaw parti mill-Arċidjoċesi, is-seminarju pereżempju, hemmhekk kien hemm dħul daqskemm kien hemm ħruġ, jiġifieri prattikament break even. It-dħul tal-Arċidjoċesi ammonta għal aktar minn 36 miljun euro u l-ikbar nefqa baqgħet il-pagi tal-qassisin u tal-impjegati b'din iċ-ċifra titla' l 21 miljun euro. Id-donazzjonijiet mill-benefatturi l-iktar mill-MMDNA għenu ħafna. Dan wara li matul is-sena li għaddiet din xogħlijiet u ħafna mill-apparat u dħul tagħha mara l-Knisja. Fissret ħafna x'stajna nagħmlu proġetti kbar illi kienu ilhom in the pipeline u issa jistgħu jseħħu għaliex il-surplus li għamilna ma kienx biżżejjed biex ikopri dawn l-ispejjeż kollha. U allura dina għenet din id-donazzjoni biex inkomplu tejbu l-operat tagħna kemm fid-djar tal-anzjani, kemm fil-midja tagħna, kemm kif ukoll fid-djar tal-persuni b'diżabilità. Waqt li ġinnu ta' tnaqqis fl-ammont ta' ġbir mill-knejjes, xorta kien hemm żieda ta' 1,800,000 euro fid-donazzjonijiet miġbura, e kif il-ġbir mill-Knisja ġie miżbuq minn donazzjonijiet fil-fundraisers. Il-Knisja benefikat ukoll fi kważi 8 miljun euro f'benefiċċji mill-Gvern waqt li ħalset minn miljuni fi spejjeż operazzjonali u 3 miljuni oħra f'tiswijiet. B'differenza minn dak li kien isir qabel, ġie nnutat kif in-numru ta' persuni li għadhom ħallu l-proprjetà tagħhom lill-Knisja wara mewthom naqas drastikament. Il-wirt wieħed ma jridx jara s-sena waħda, ma jrid jara fuq medda ta' snin. Vera illi fl-2016 il-wirt pereżempju dħul mill-wirt għad-Dar ta' Providenza naqas bin-nofs, però wieħed kif qatt irid jara fuq medda ta' snin.